Brillanti Musicals kull nhar ta' ħamis fit-8:30 dejjem fuq One. Il-Partit Laburista reġa' mbarka fuq kampanja sħubija fih danu permezz ta' membri ġodda jew tiġdid ta' dawk li huma diġà membri. Permezz tal-kampanja Renew qed jingħata ċans lill-individwi biex ikomplu jkunu parti mill-bidla ta' pajjiżna. Il-kampanja li tnediet mill-kap eżekuttiv tal-Partit Randolph De Battista tlieta filgħaxija tħeġġeġ lil kull min irid ikun parti minn ġejjin jisbaħ għal pajjiżna biex jissieħeb mal-Partit Laburista ħalli flimkien fl-akbar moviment politiku ikompli jikkontribwixxi għal-bidla. Mal-mikrofonu ta' One De Battista stqar kif din il-kampanja li bdiet is-sena l-oħra kellha rispons b'saħħtu ħafna. Renew bdejni għas-sena l-oħra u ir-rispons kien tajjeb ħafna li xrajna nies li daħlu għall-ewwel darba fil-Partit Laburista, imma wkoll persuni li kienu fil-passat membri tal-partit u issa reġgħu issibħu magħna u allura rajna li l-Partit Laburista l-ħin kollu jiġġedded. Stqar kif dan huwa punt li l-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela l-ħin kollu jenfasizza fuqu u peress li bħala soċjalisti tibqa' l-imħabba l-bidla dik hija waħda mill-qofol ta' din il-kampanja, jiġifieri li tidħol fil-Partit Laburista biex iġġib il-bidla. Propju għalhekk tissieħeb parti mill-Partit Laburista biex dak l-idea differenti milli qed tara inti tkun tista' tressaqhom il-qudiem. U m'għandniex immorru l-bogħod, il-programm tal-Gvern huwa l-1000 proposta li ħarġu mill-manifest elettorali. Dak il-manifest elettorali ġie mill-membri tal-partit. U allura għalhekk huwa importanti li n-nies jissieħbu magħna. Il-kap eżekuttiv tal-Partit Laburista u deputat parlamentari temm jirringrazzja lil volontieri kollha li qegħdin iduru Malta u Għawdex biex jilqgħu wkoll is-sħubija jew it-tiġdid tat-tessera mingħand in-nies. Kull min jixtieq jissieħeb mal-Partit Laburista jista' jagħmel dan billi jċempel fuq in-numru 51602034 jew anke sempliċiment jibgħat SMS bin-numru tal-karta tal-identità personali fuq 50619275 jew jissieħeb online fuq www.partitlaburista.org. Wieħed jista' jissieħeb membru wkoll f'wieħed miċ-ċentri tal-Partit Laburista inferxi mal-pajjiż jew fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista stess fil-Ħamrun.